Il-programm Profili tal-lejla se jkollu mistieden li huwa magħruf sew għal kontribut tiegħu f'Netz Television, personaġġ maħbub minn bosta kemm fuq il-park iżda anke fuq it-televiżjoni. Lil Hector Bruno ħafna jafuh bħala persuna ċajtira u komika, iżda fil-programm tal-lejla se nsiru nafuh aħjar anke fuq livell personali. Kienet xi ħaġa kienet il-bidu nista' ngħid ta' sensiela twila ta' affarijiet li kull bniedem jissu biċċiet naturalment fis-saħħa, però waraja kont għamilt perjodu l-Ingilterra anke biex nirċievi raġġi frasi jista' jkun ma kienitx il-kawża prinċipali imma li żgur ippropagat ħafna is-sitwazzjoni. F'dan l-aħħar programm ta' Profili għal din l-iskeda, Hector Bruno se jgħidilna x'kien jagħmel meta kien żgħir u kif ġiet l-idea tal-karattri Ġesu Bessi fost l-oħrajn. L-intervista ta' James Aaron illul flimkien ma' Hector Bruno se tixxandar il-lejla fid-9:15 fuq Nets Television.